Meta kienet jitkellem fil-każin nazzjonalista ta' Ħaltarxin, il-kap nazzjonalista Lorenz Gonz qal li l-formula li bieħed imexxi lil dan il-pajjiż hija waħda tajba u ser jibqa' dej biha. U allura tibda tgħid ma allura il-formula li qed nużaw hija formula li hija formula tajba. Qal li s-sena li għaddiet kienet sena ta' records. Fatt li l-gżira tagħna kun fost l-aħjar fl-Unjoni Ewropea fil-ħolqien tax-xogħol. Fost l-aħjar fl-Unjoni Ewropea fit-tkabbir ekonomiku. Rekord f'dak li għandu x'jaqsam ma' sena tat-turiżmu s-sena li għaddiet. Fost l-aħjar fl-esportazzjoni mill-fabriki tagħna. Dwar l-immigrazzjoni illegali, l-kap nazzjonalista kritika lill gvern Taljana li xjumejn ilu ma tax permess lill-immigranti illegali biex jieħtlu Lampedusa minkejja li kienu ferm eqreb minn Malta. Lill-immigranti illegali li qed jaslu pajjiżna Lorenz Gonzi għalilhom merħba. Fl-istess laqgħa kompla dej bl-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista li jbeżża bir-referendum dwar id-divorzju u l-mistoqsija proposta mill-Oppożizzjoni. Din il-mistoqsija ġiet approvata b'maġġoranza parlamentari u fost dawk il qablu magħha kien hemm żewġ deputati tal-Gvern. Illi għad il-qudiem jinqala ħafna nkwiet fuq dik il-mistoqsija, ħafna nkwiet. Dwar l-2800 żagħżugħ li mhux ser jitħallew jivvotaw fir-referendum ta' Mejju li ġej, Lorenz Gonzi qal illi din mi xejn. Di mi xejn. Mi xejn. Lorenz Gonzi akkuża lil dawk kollha li qed jitkellmu favur id-divorzju illi żwieġ iridu jġibu ħerusija.